L-istaġun tal-kaċċa fil-ħarifa se jiftaħ nhar is-Sibt u jibqa' għaddej sal-aħħar ta' Jannar. Fi-stqarrija s-Segretarju Parlamentari qal li l-kaċċa tal-gammiema ma tistax issir tul l-istaġun kollu, iżda hija limitata għax-xahar biss ta' Settembru bi kwota nazzjonali ta' 7,000 gammiema mingħajr kwota personali. Bħall-istaġun ta' qabel, il-kaċċa fl-istaġun tal-ħarifa fuq l-art se tkun tista' ssir minn satejn qabel tluħ ix-xemx sa satejn wara nżul ix-xemx mit-tnejn sas-Sibt. Fil-ħdud u l-festi, il-kaċċa trid tieqaf mis-sija ta' wara nofsinhar. Fil-perjodu bejn il-15 ta' Settembru u s-7 ta' Ottubru, il-kaċċa trid tieqaf fis-7 ta' filgħaxija. Il-kaċċa fuq il-baħar tista' ssir biss u b'ċerti restrizzjonijiet mill-ewwel ta' Ottubru sal-31 ta' Jannar. B'reazzjoni, BirdLife Malta talbet biex il-ftuħ tal-istaġun tal-kaċċa li jmiss jiġi pospost tal-9 Ottubru. F'konferenza tal-aħbarijiet, il-BirdLife argumentat kif b'sospensjoni tal-ftuħ tal-istaġun biss jista' l-Gvern juri verament li abbuż u illegalitajiet mhumiex se jiġu tollerati. Min-naħa tiegħu, is-Segretarju Parlamentari Clint Camilleri awgura li matul dan l-istaġun ikunu l-kaċċaturi stess li jissostnu s-sostenibbiltà ta' dan id-delizzju. Huwa tenna l-pożizzjoni tal-Gvern li għal staġun ieħor huwa mistenni li kull kaċċatur jirrispetta l-liġi. Qal li l-istaġun tal-kaċċa fil-ħarifa qiegħed jinfetaħ skont il-proċeduri legali kif stipulat fir-regolament dwar il-konservazzjoni tal-asafar selvaġġi u avviżi legali rispettivi oħra. Sostna li l-ebda azzjoni irresponsabbli mhux ser issib is-sostenn tal-Gvern u l-awtoritajiet qal li b'koordinament bejn il-Wild Bird Regulation Unit u l-Pulizija l-infurzar se jkompli jkun aktar koordinat u rigorus sabiex l-obbligi u responsabbiltajiet ikunu mħarsa.